Kon veru ferħan bajnejli jixxelu u dejjem naħkan ħsibt li tħaqqan ma ġablek il-kwit il-ħajja madwarek titbissem għaddit ħabbib man natura fid-dawlu l-win il-ena kibrit lek ta' qalbek il-ġnien kull jum li jitwilet il-merħba tatir u jgħaddi l-ħin jiġri per-maktar mirriħ iż-żambat ġismin il-ħtija meta fatt il-kumpanija li tefetek lura wisq la ġabitlek flok ir-riħ la ħallejtni waslek għal dan il-ħajja kif krieħed bas dejjem beżan gawdija fi-frott il-peprin u fl-akta sitruħek ta' dawk inġarfin il-qalba tixi mafusa qed tistenna ranet bih mhux li kienet titrejja u takwista ftit mistri il-ġranet bil-lajma jinlewa jenin għal min qed isofri jittawa l-ħin sib fl-aħħar il-ħeġġa x'ħillaqtek ir-raġġ tattama mill-għoli u for fil-kuraġġ ħaddilha la ferma lija li tinħall mill-kumpanija li tefetek lura wisq life ġabitlek flok ir-riħ newġa ta' sħab li kienem fit-tnewiet sa fl-aħħar id-dewbet titfelsek fil-kwit għajnejk miftuħa taħfit sar xi trid u qalbek titfawwar it-tama mill-ġdid min bħalek forsi ġralu ħajtu ta' blatu għandu jkompli jirreżisti għax mhux kollox lum jitlu Tama kuraġġ Tama kuraġġ Tama u kuraġġ Shirley Gallia di kienet is-16 il-kanzunetta qed noqorbu ftit tal-20 kanzunetta dal-waqt inkunu nafu wkoll ir-rebbieħa ta' din l-edizzjoni 12 l-edizzjoni tal-konkors indipendenza tant mistenni ta' kull sena u naħseb